Qabel l-speedboats u l-marini bil-jottijiet, il-portijiet ta' pajjiżna kienu mimlija b'bosta qxur tal-baħar ikkoloriti u użati għal skopijiet differenti bħal kajjik, il-luzzu u l-fregatina. Xi qxur oħra hemm u għal liema skopijiet kienu jintużaw. Bħala qxur Maltin għandna mhux ħażin u kellhom użu differenti biex inkunu ngħidu naqsmuhom fi tlieta li jiena inħobb hekk naqsamhom għandek dawk il-bastimenti mibnijin hawn Malta li kienu jintużaw għal kummerċ jew inkella għal gwerra, jiġifieri qegħdin immorru lura qisu minn żmien l-Ispanjoli nibqgħu tilgħin sa żmien l-Ingliżi qisu sa l-1860, 1880, ġifieri qegħdin nitkellmu bastimenti kbar minnhom kienu anke 150 pied. Imbagħad għandek il-qxur tas-sajt li kont isibu madwar il-kosta ta' Malta li ngħidu jibdew minn xprunara firilla mbagħad induru għal-luzzu, il-kajjek, mbagħad nitlu f'dawk li llum għadhom magħna, u mbagħad għandek il-qxur li kienu jintużaw fil-port. Jiġifieri bl-Ingliż jgħidulhom harborcraft. Il-gondla Maltija li llum insubuha bħala id-dajsa tal-pass li din ukoll kienet tinqasam f'ħafna ngħidu kategoriji, u mbagħad għandek il-gondli tal-ammiral, il-gondli tal-kaftan ġenerali, il-gondla tal-ammiral tad-dockyard. Imbagħad jibqgħu l-istess deħlin għas-seklu 20. Aħna bħala Mużew Marittimu għandna kollezzjoni sabiħa ħafna ta' mudelli. Issa dawn il-mudelli aħna nħobbu nsejħulhom dawn il-partikolari li qegħdin nuru llum. Il-familja tad-dajsa Maltija jew inkella il-family tree tal-qxur tradizzjonali Maltin li jibdew mill-firilla li hija jiena nħobb ngħidilha in-nanna tal-luzzu, u mbagħad għandek il-kajjek, għandek il-fregatina, u mbagħad għandek id-dajsa tal-pass. U dawn kollha għandhom ngħidu il-ferat tagħhom. Il-firilla hija tispira ruħha mill-xprunara, l-xprunara li kienet ġejja minn żmien il-kavallieri fejn kellek ukoll it-tipi ta' xprunari differenti, ġifieri kellek dik li ġejja mill-fellukka, dik li taqleb ukoll għall-galjotta, imbagħad aħna bil-mod il-mod kellek id-dajsa tal-modija. Id-dajsa tal-modija kienet li llum insubuha bħala id-dajsa tal-Latini, li tant inħobbu nisimgħu dik id-diska sabiħa dwar id-dajsa tal-Latini li qed tmowweġ dajsa tagħna. U dik id-dajsa tal-Latini li qabel kienet isibuha bħala id-dajsa tal-modija kienet ngħidu minn xi ħareġ l-xprunari, ġejja mill-xprunara, u mbagħad dik waslet biex aħna għandna il-luzzu. Il-luzzu li kien kemm xejn ftit iktar robust mill-firilla ħabba l-użu wkoll tal-magni. Aħna naħseb l-istorja tal-qxur tagħna inbidlet ukoll mal-modija ta' żmien. Il-modija ta' żmien jiġifieri fejn tibda tiżdied it-teknoloġija tal-magni, it-teknoloġija wkoll tat-toqol tal-magni u li nibqgħu nersqu lejn illum il-ġurnata. Imma jiena nħobb ngħid jekk fiex wasalna llum tista' tgħid li għandna il-luzzu, il-kajjik, għandna il-fregatina, u mbagħad għandek il-bimbu eżempju li huwa oxra oħra li tintuża s-sajt. Għandek ħafna minn daw li kważi trid teżi sħiħa biex tara affarijiet il-qxur diversi. Imma is-sabiħ tagħhom huwa li kollha ngħidu imnislin mill-luzzu u mbagħad inti tibda tiftaħ ferat differenti. Jiena fir-riċerka tiegħi ħdimt ħafna fuq in-nisel ta' dawn il-kliem. Infatti, nieħu gost nara kif ċertu kliem li kienu jintużaw fuq il-galeri tal-Ordin ta' San Ġwan, jiġifieri qegħdin nitkellmu. Xwieni qxur li kienu jinbnew Malta madwar 450 sena ilu. ċertu kliem għadu magħna sal-lum il-ġurnata meta tkun qed tara il-fregatina eżempju fejn għandek it-tamburett, fejn għandek affarijiet li kienu ħajinbnew fuq dajsa li kienet dajsa fuq oxra bħal galera li hija 150 pied u anke llum fuq fregatina li tiġi 15 pied jew 12 pied. Dawn huma kliem li intirtu
minn missirijietna tal-qedem. Is-sabiħ ukoll huwa li kien hemm kliem li sal-lum il-ġurnata insibuhom ukoll fil-Knisja. Jiġifieri il-galera kellek il-korsija fejn illum aħna ikonna inti qiegħed il-Knisja u miexi fil-korsija miexi lejn l-artal. Mal-ġnub għandek il-bankijiet. Dawk il-bankijiet kienu jintużaw fejn kienu ikun hemm l-iskjavi u qegħdin jaqtfu x-xini. Dawn il-kliem tibqa' issibhom madwar il-xhur. L-ispalliera, eżempju, l-ispalliera li issib fuq id-dajsa tal-pass ġejja mill-ispalliera li kien hemm fuq il-galeri. Issa l-ispalliera llum hija dik il-biċċa injama skulturata sabiħa ħafna li ħafna mill-Barklora li jkunaw qudiem il-Mużew Marittimu magburin li għandhom spalliera sabiħa, spalliera li għandha żmien fuqha li forsi intirtet jew nkella xtrawa ma' xi Barklor ta' qabilhom, imma l-ispalliera fuq il-galeri kienet fejn kienu joqogħdu il-kafallieri, allura kienet l-iktar parti skulturata tal-galera. Huwa dan il-kliem li jaqadna mal-passat tal-baħar, mal-passat tagħna l-Maltin li fl-aħħar mill-aħħar imsawrin mill-baħar ta' madwarna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.